Li jkollok ekonomija b'saħħitha hija priorità numru wieħed biex ikollok kwalità ta' ħajja aħjar. Fis-siġġiewi, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-analiżi tal-ekonomija li ssir mill-Aġenziji Internazzjonali tal-Kreditu huma importanti ħafna. Dan għaliex ir-rapporti tagħhom huma l-ewwel punt ta' referenza għall-investituri. Korporazzjonijiet tal-credit rating internazzjonali illi waħda wara l-oħra jgħidulna u jgħidu lid-dinja kollha kemm hija post tajjeb Malta fejn tista' tinvesti, kemm Malta għandha il-bażiċi finanzjarji b'saħħithom, kemm l-ekonomija Maltija hija soda u dawn aħna nimbuttaw kemm nimbuttaw għall-investiment. Dawn huma l-ewwel rapporti illi jkunu qegħdin jaraw l-investituri internazzjonali. Fakkar li Gvern Laburista naqqas id-dejn minn 75% għal 50%, tnaqqis li qed isir grazzi għas-surplus miksub. Madankollu, il-pajjiż xorta jkollu bżonn li jiddejjen bir-rapporti tal-Aġenziji tal-Kreditu ikunu kkunsidrati. Meta mmorru biex ninnegozjaw għal dan id-dejn, iktar ma jiktbu favorina dawn l-aġenziji, iktar li max li aħna nħallsu bħala pajjiż għal dan id-dejn jonqos illum il-ġurnata pajjiż tal-kategorija tagħna jħallas bewet ieħor 0.3% imaxxijiet. Ħdejn imaxxijiet li kienu jitħallsu qabel, illum huma maxxijiet żgħar ħafna. Il-mexxej tal-Partit Laburista qabbel ir-rapporti ta' issa ma' dawk ta' żmien Gvern Nazzjonalista. Rapporti li kienu jsemmu ħafna problemi, bl-ikbar waħda jkun il-Gvern ta' dak iż-żmien. Il-credit rating agencies kienu jgħidulek illi l-ikbar problema tal-ekonomija Maltija kienet gvern ta' qabel illi kien jgħid ħafna u ma kien jagħmel kważi xejn minn dan l-affarijiet kull sena irridu kien iftakar il-budget sa' Gvern Nazzjonalista kull sena lista ta' kliem u ta' riformi u mbagħad tiġi wara sena u ma jkunu għamlu assolutament xejn. Il-Prim Ministru Muscat tkellem ukoll fuq il-futur fejn semma l-karozzi elettriċi. Saħaq li pajjiżna jrid ikun minn tal-ewwel li jagħmel dil-qalba filwaqt li jsiru l-bidliet meħtieġa. Hawnhekk qal li l-poplu Malti qatt ma beżam il-bidla filwaqt li b'referenza għall-elezzjonijiet ta' Mejju sostna li pajjiżna se jibqa' jkun suċċess b'dak kollu li nkiseb minn Gvern Laburista. Prieda illi għandna track record li huwa b'saħħtu ħafna, għandna immorru nitkellmu man-nies immorru quddiem il-poplu li ngħidu kemm aħna kburin li aħna Maltin u li Malta tagħna ħatibqa' tkun suċċess. Grazzi ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.